tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Insellmulkom u nilqawkom għal episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Il-Malti jħobba wisq lil żaqqu u mhux l-ewwel darba li jsib ruħu jara xi programmi ta' tisħir biex jgħaddi siha żmien biex jitgħallem jew saħansitra biex jixxenna għal platti li jkunu qed jissajru. U meta niġu biex nesprimu ruħna fil-kċina, il-Malti jaqdina tajjeb jew ma nistgħux ngħaddu mingħajr il-kontribut tal-Ingliż jew ta' lingwi oħra. Ejjew naraw ftit l-ingredjenti li ta' spiss nużawhom fir-riċetti tagħna. Flok sun-dried tomatoes faċilment nista' nuża ta' dam imqaddet, waqt li flok breadcrumbs nista' nuża frak tal-ħobs. Ħobża jista' jkollha l-ġunġlien u mhux is-sesame seeds, waqt li flok mushrooms nista' nqatta' l-faqqieħ. Imbagħad xi ngħidu għal ħxejjex aromatiċi li jagħtu naqra palat tajjeb lill-platt. Insibu l-ħabaq, dak li bl-Ingliż jissejjaħ basil, il-kosbor li bl-Ingliż huwa l-koriander, il-clean li huwa r-rosemary, is-sata li huwa t-thyme u n-nanieħ li huwa l-mint. U tafu x'inhu huwa x-xibt? Ix-xibt huwa dak li bl-Ingliż nirreferu għalih bħala dill li jmur tajjeb ħafna ma' xi platt ta' ġin bis-salamon frisk. Aktar ingredjenti li nisimgħuhom spiss bl-Ingliż huma s-cinnamon u l-cloves li bil-Malti nistgħu nużaw kannella għal cinnamon u msiemer tal-qronfol għal cloves. Jekk niġu biex nużaw il-milk powder jew il-garlic powder, faċilment nistgħu ngħidu trab tal-ħalib jew trab tat-tewm. Espressjoni oħra li toġobni għal meta niġu biex nitfgħu ftit melħu bżgħar hija niskata. Niskata hija dik li bl-Ingliż tissejjaħ pinch. U l-lews intom tirrowstjawh jew tinkaljawh. Nittama li intom tagħmlu bħali u tinkaljawh. Tlaqna nisimgħu lil Dwayne Ellul idur dawra tajba mal-etimoloġija tal-kelma inkalja. Bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Inkalja hija kelma li l-ewwel ħaġa għandha t-tifsira nawtika tagħha. Allura tfisser meta vapur ikun dieħel x'imkien u jeħel, inkalja. Tiġi l-oppost ta' epixka meta l-vapur ikun jista' jgħaddi minn ġo post partikolari fil-baħar, bħalma nkalja San Pawl bil-ġifen tiegħu. Mbagħad għandek l-applikazzjoni ta' dan is-sens b'mod figurattiv, jiġifieri ngħidu aħna konna dejjem biċċa xogħol imma mbagħad inkaljajna, jiġifieri sibna l-art, sibna liebes u waqafna hemmhekk. Jew inqala l-inkwiet u nkaljajna waqafna. Bħal meta ngħidu mbagħad sibna ngropp. Jiġifieri l-istess kun qed taqtaf linja mhux sib ingropp, issib liebes u tieqaf. Dik ġejja mit-Taljan, inkalja, minn inkaljare, jew mill-isqal inkagjare. U tfisser appuntu kif konna qed ngħidu to run aground, meta l-vapur jeħel. L-interessanti li Vassalli jagħti dan il-verb jagħtih b'żewġ forom, jagħtih inkalja bit-tifsira li għadna kif semmejna u ingalja b'tifsira li ħanitkellmu dwarha issa. U hija tifsira ta' kif nużawha mela l-ewwel tkellimna fuq is-sens nawtiku tal-baħar. Issa it-tifsira hija aktar dwar kif nużawha fil-kċina. Jiġifieri meta tqiegħed xi ħaġa fuq in-nar u tħalliha tinkewa mingħajr ilma ġifieri, bl-Ingliż to roast. Imma pereżempju l-majjal u t-tiġieġ aħna ninkaljawhom, avolja bl-Ingliż nużaw to roast. Le, allura bil-Malti aħna nużaw il-verb tinkalja il-lews, iż-żerrija tal-bettieħ pereżempju, l-karawett, il-qamħ, il-qastan li huwa frott bil-qoxra, kif qed naraw żrieraħ frott bil-qoxra. Ħabb tal-kafè nej, fil-fatt għandna wkoll l-inkaljatur tal-kafè. U imbagħad dik ġejja mill-isqalli wkoll, inkaljari, anzi kaljari. U tfisser to roast. Issa, imma l-isbaħ biċċa hija li din il-kaljari tal-isqalli dik ħada mill-arbi, ħada minn qala li għandna wkoll fil-Malti. Jur fil-Malti għandna qala li saret ela, taqli chips per eżempju tu fraj, u għandna wkoll qala li saret kaljari fl-isqalli u mbagħad
ġiet fil-Malti, ġibnija fil-Malti bħala inkalja li tfisser to roast. Ġifieri din inkalja hija l-istess. Ela tal-arbi li nsibu fl-arbi, imma biex ġiet Malta ma qabditx u ġiet dirett, marret dawra sa Sqallija u ġiet Malta bil-katamaran. Biswit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda. Fit-tieni parti tal-programm se niltaqgħu ma' Amy Borch li se tagħtina tarif siewi fuq l-etimoloġija tal-kelma marfa. Però qabel nisimgħu x'għandha xi tgħidilna, ippermettuli nibqa' ngħid kelmtejn oħra fuq aktar kliem marbut mal-ikel u l-kċina. Tafu kif nirreferu għal dak l-aġin li jkun issajjar ħafna aktar milli suppost? F'dan il-każ, nistgħu nużaw il-kliem bużulliq jew bażina. Tisma' wkoll min jgħidlek il-aġin sar baqta, sar bżieq jew l-aġin imbeżlaq. Infatti, l-aġin ħafna jippreferuh imservi wieqaf dak li bit-Taljan ngħidulu al dente. U mbagħad xi ngħidu għal dawk l-eżempji li ħafna nies jistkerħuhom għax jaqbdu l-kelma mill-Ingliż u jintegrawha fil-Malti waqt li jinsew li għalija hemm diġà espressjoni jew kelma li taqdina. It-taħlita ma tidrajjax imma tixxotta u importanti li tħallat sew u mhux timmiksja. Iċ-chips ma tifrajjomx imma taqlihom. Il-kejk ma tibbejkjaħx imma taħnih. Il-platt ma tiggarnixjaħx imma żżejn jew tiddekorah. Is-silġ ma jimmeltjax imma jdub. Waqt li l-bajda tallija u mhux tibbojlja. Ikun hawn min jgħidlek li dan kollu żiżejjed, imma l-kontra argument ta' xi nies imbagħad ikun li għandna nħallu l-lingwa tiżviluppa bl-aktar mod naturali tagħha. Madankollu, hawn irridu niftakru fuq l-aħħar gwida li ħarġet fl-2018 meta l-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti ħareġ id-deċiżjonijiet numru 2 marbutin mal-kliem li daħal fil-Malti mill-Ingliż. F'dal-każ, jekk għandna kelma stabbilita diġà u taqdina tajjeb, l-ispirtu hu li m'għandniex għalfejn indaħlu kelma oħra floka. Tlaqna nisimgħu aktar informazzjoni fuq il-kelma marfa. Biswit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda. Il-kelma marfa taraf minn fejn ġejja, forsi tgħidli mill-istess erq ta' kliem bħal araf, erf u orfa u m'għandekx tort taħseb hekk. Imma l-kelma marfa, kelma tant bażika li nużaw kull tista' tgħid kuljum, fil-verità hi każ kurjuż fil-Malti. F'kumment fuq il-paġna ta' Facebook Kelmet il-Malti fl-2021, il-professur Michael Spanjol spjega kif il-kelma marfa għandha l-istess forma ta' kelmiet bħal imrewħa, mterqa u imselħa. Però dal-kelmiet kollha għandhom verb assoċjat magħhom fit-tifsira, mela l-imrewħa relatata mal-verb rewwaħ u nrewħu biha, u l-imselħa relatata mal-verb meslaħ. Bħala oġġetti għandhom x'jaqsmu mal-verbi li għandhom l-istess erq. Imma l-marfa liema verb marbut mal-kelma marfa. Forsi tgħidli li marfa mhux l-oġġett li terfa' bih, terfa' l-ikel u titfa' f'ħalqek. U għandek punt. Imma jekk se nispellu l-kelma marfa, se nindunaw li fil-waqt li fil-verb refa' il-konsonanti tarel wara xulxin jiġu r, f, għajn, fil-kelma marfa bil-kontra, għax l-ewwel konsonanti wara l-mi tal-bidu hija l-għajn u r u l-f jiġu eżatt wara. Mela ma jistax ikun li l-erq ta' marfa u r f għajn, għax minn erq wieħed tista' toħroġ kemm trid kliem differenti, imma ma tistax tbiddillu l-ordni tal-konsonanti. L-erq fil-lingwi semitiċi irridu naħsbu fih bħala speċi ta' DNA. Jekk se tbiddillu xi ħaġa f'dal-każ l-ordni, se tkun qed tbiddel l-erq kollu kemm hu. Mela l-kelma marfa żgur li ma jistax ikun li għandha x'taqsam mal-verb refa'. Skont id-dizzjonarju ta' Giuse Aquilina, il-marfa teżisti weħida fil-Malti u ma nġarx magħha il-verb relatat fl-arbi garafa li tfisser li taqbad l-ilma f'idejk jew appuntu bli marfa. U forsi tgħidli mela f'din l-istorja kollha il-verb araf m'għandux jaqsam. Mhux l-istess tliet konsonanti għandu l-għajn, ir u l-f f'dik l-ordni. Mela, l-ewwel nett, mhux l-ewwel darba li nnutaw li l-istess ser jista' jwassal għal verbi differenti b'tifsiriet differenti, bħal fil-każ tal-verbi tefa' u taffa li tnejn għandhom l-erq t f j u l-verbi kera u korra li tnejn għandhom l-erq k r j. Imma parti minn hekk
l-għajn tal-kelma imarfa hija ta' kwalità differenti minn dik tal-verb araf u l-kliem kollu li joħroġ minn dan il-verb u l-erq tiegħu. Differenza fl-għajn illum ma nindunawx biha, imma mijiet ta' snin ilu fil-Malti kellna iktar minn għajn waħda, kienu jinstemaw differenti minn xulxin u għalhekk id-differenza bejnietom kienet waħda ċara. Imma ma' żmien, bl-influenza kbira tal-lingwi romanzi fuq il-Malti, din id-distinzjoni inħallet u sfat fix-xejn, tant li llum il-ġurnata l-għajn iktar ma tinstemax milli tinstema' u għalhekk nitħawdu ħafna meta niġu biex nispellu u rridu naraw fejn ħanpoġġu l-għajn. Li hemm interessanti wkoll fuq il-kelma marfa u li kif qal Spanjol f'dak il-kumment 3 snin ilu, minħabba fiha l-kelma kuċċara minn kukjajjo bit-Taljan u kuċċara bl-Isqalli qatt ma ġejna bżonna fil-Malti. Avolja għandna lill-oħta żgħira, il-kuċċarina u lil-ħuha l-kbir, il-kuċċarun. Issa biex ngħidu kollox, mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn li kelma jittieħdi l-apposta minn kelma iġdet. Bħala eżempju wieħed għandna l-ispiżerija li tisma' ħafna tfal minħabba fl-influwenza tal-Ingliż isejħula farmaċija. L-istess seta' ġara bl-marfa, imma b'xi mod salvat, u l-kelma marfa għadna nużawha ta' kuljum fil-Malti tal-2024. U f'dal ksieħ żgur li nużawha li marfa jekk niġu biex niklu xi soppa bnina jew biex takkumpanja l-furketta ma' platt spagetti mdaqqas. Imqar xi wħud minnha li l-ispagetti ma jafux jikluh mingħajr li marfa. Jintasbu